Nilqakom għal programm ieħor ta' Multikulturali mis-sensiela dedikata lil flora u fauna. Illum magħna għandna is-Segretarju ta' Viti Malta Gerald Vella fejn illum ħan niddiskutu l-Emba Maltija. Gerald, grazzi tal-li ltqajt l-istedina tagħna. L-ewwel nett li mill-Emba Maltija u x'tista' tgħidilna dwarha? Grazzi tal-istedina tagħkom. Bħala Emba jew inkella bħala Dilja ħan nitkellmu fuq il-pjanta aktar mill-frotta x'l-Emba hija l-frotta. Malta għanna żewġ tipi, żewġ speċi li huma indiġeni. Għanna waħda bajda u waħda ħamra. Il-Emba id-Dilja bajda li tagħmel imbitabbjet abjad biex niftehmu hija dik li jisimha Girgentina. U dik ħamra jisimha ġellewża. Ma neskludux il-fatt ukoll li għandna iżjed varjetajiet illi huma indiġeni għal pajjiż. Iżda bħalissa il-pajjiż l-istat għadu fil-proċess illi jipprova jidentifika jekk hemmx iżjed varjetajiet illi huma indiġeni. Imma nistgħu ngħidu b'ċertezza illi l-Girgentina u l-ġellewża huma żewġ varjetajiet li aħna isuhom bħala li huma indiġeni. U l-Emba kif tista' tkabbara? X'tista' jagħmel persuna? Tajjeb, bej wieħed u ieħor nibdew billi ngħidu li bej wieħed u ieħor id-Dilja id-dum ħajja mill-inqas tista' ddum ħajja 50 sena, 60 sena. Tajjeb. Jiġifieri qegħdin nitkellmu fuq agrikoltura illi titħawwel darba u tibqa' tgħix għal tul ta' żmien. Mhux bħal frotti ieħor jew ħaxix bħal ma nsemmu xejn il-patata illi inti tiżraħħa u mbagħad tagħmel 4 xhur taqlaħħa u titterġa' tagħmel ġdid. Mela qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa illi jsejħulha perennial, tibqa' minn sena l-oħra. Dik hija d-Dilja. Id-Dilja għalkemm tgħix għal ħafna żmien imma il-maġġoranza fejn l-iktar illi tagħti frott u l-iktar illi tkun vjalment taqbel għal min qed ikabbara huma madwar bejn 21 sena. Li jsir huwa illi l-ewwel ma tagħmel titħawwel Dilja fil-ħamrija u tibda tikber minn hemm. Normalment l-ewwel frott tieħdu il-bidwi jieħdu wara 3 snin. Jiġifieri fl-ewwel 3 snin inti tkun għandek qed tkabbar din id-Dilja biex tiffurma l-pjanta. U mbagħad mit-tielet sena l-hemm tibda taħseb għal frott. Tieħu l-frott darba fis-sena u l-għalqa tkun dedikata dwili biss. Jiġifieri ma ħniex nitkellmu li jista' jkollok xi għalqa li jista' jkollok crops differenti li għaddejjin mixjin flimkien. Id-Dilja l-għalqa tkun għad-dwili biss. U fil-proċess ta' tkabbir tal-eneb, x'inhi l-iktar parti favorita tiegħek? Hemm diversi proċessi għax irridu ngħidu li d-Dilja peress li ddum sena sieħa, iċ-ċiklu tagħha jibda qisu f'Jannar b'dak li ngħidulu aħna meta d-Dilja ikollha ir-rimi l-ġdid. Jiġifieri huwa nsejħulu the awakening period. Dak ifisser illi Dilja li tkun raqdet fi żmien tax-xitwa, fi żmien tal-kesħa, issa tibda tris għalejha rebbija, ġifieri ħandin nitkellmu madwar Marzu, titlet temperatura u jibdaw ħirġin il-weraq il-ġodda. Hemmhekk jibda l-proċess. Mbagħad tibqa' tikber tiżviluppa sakemm f'Ottubru twaqqa l-weraq u tagħmel 3 xhur jisu bej wieħed u ieħor 4 xhur fejn tkun qed tistrieħ għal matul is-sena. F'dak il-perjodu huwa l-perjodu li aħna fix-xitwa f'Jannar jismu il-perjodu taż-żabra. Ġifieri fejn aħna niżbru id-dwili. U jiena personalment iżda dawn huma kif naqbad ngħid li huma suġġettivi għal dak li jkun, imma jiena personalment nippreferi iż-żabra bħala l-iktar perjodu li huwa l-qalbi. U hemm xi diffikultajiet jew sfidi f'dan ix-xogħol? Bħal kull settur ieħor, sfidi jkun hemm dejjem. Hemm sfidi li jirrikjedu strateġija li nsejħu aħna short term fejn inti tibda tara riżultati fil-bidu u hemm sfidi oħrajn illi jirrikjedu strateġiji long term. Forsi l-ikbar sfida li għandna illi rridu ngħidu illi dan il-challenge li bniħ naqra mhux ħażin u għal-fatt li anka il-konsumatur jifhem
illi l-prodott li għandna aħna li huwa lokali huwa qed par ta' kwalità ma' prodotti oħrajn. Interessanti ferm. Ħajkolli nwafqek naqażajra għax issa ħammorru lej feature qasir dwar l-emba Maltija fej wara ħankomplu niddiskutu ma' Gerald fuq il-proċessi u l-affarijiet tal-emba Maltija. L-eneb Malti huwa kultivat f'dwili żgħar u kurati bir-reqqa madwar il-Gżejjer ta' Malta u Għawdex. Il-klima mediterranja, karatterizzata minn ġranet sħan u xemxi u lieli friski, hija perfetta għal maturazzjoni tal-eneb. ħafna ġebel tal-ġir flimkien ma' xita limitata jippromovu tkabbir profond tal-eruq li jintensifika t-tomiet fl-eneb. Ħafna vinji jużaw tekniki tradizzjonali ta' żbir u ħsad bl-idejn biex jiggarantixxu l-ogħla kwalità. L-irrigazzjoni tinżamm għal minimu peress li l-biċċa l-kbira ta' dwili jiddependu fuq ix-xita naturali u l-kapaċità tal-ħamrija li jżomm l-ilma. Varjetajiet ta' eneb indiġeni bħal Gellewza u Girgentina jorruxxu flimkien ma' varjetajiet internazzjonali b'ġestjoni ta' dwili bir-reqqa mirata biex tibbilanċja r-rendimenti u tiżgura s-sostenibilità. Nilqakom lura għal programm Maltikulturali fejn issa se inkomplu nitkellmu dwar l-emba Maltija. Mela Gerald, liemu l-aħjar żmien biex tinqata' l-eneb? L-aħjar żmien ukoll huwa suġġettiv skont il-varjetà. L-eneb il-harvest jibda minn l-aħħar ta' Lulju u jibqa' ser sa' Settembru. U jinqataw varjetajiet jibdaw jilħqu nsejħulhom aħna waħda wara l-oħra. L-ewwel ma jinqataw huwa dak l-eneb l-abjad u mbagħad jibda jinqata' l-aħmar. Biex inti tasal għal punt fejn inti tidentifika metu l-aħjar żmien biex taqta' dik l-emba, tittara li jintlaħħu ċertu parametri. Fost l-iktar parametri importanti li jridu jintlaħħu huwa il-parametru tal-ammont ta' zokkor, aħna sejħulu breaks, illi ikun fija il-frotta li ma zokkor ħajkun qed jiġi proċessat biex imbagħad eventwalment jinbidel f'alkohol. U għal daqstant il-bidwi flimkien mal-assar ikunu qegħdin jaħdmu flimkien biex jaraw janalizzaw il-parametri li jkun fih il-prodott biex jidentifikaw meta l-aħjar żmien illi wieħed jista' jaħdem biex jaħdem. Nistgħu naraw hawnhekk qudiemna għandna dak li nsejħulhom aħna refractometers illi propju x-xogħol tagħhom dan huwa eżattament biex inti tkun tista' tidentifika dik l-emba kemm fiha zokkor. Mingħajr ma taqta' l-eneb, għax ovvjament jekk inti taqta' l-eneb u mbagħad issib li t-zokkor huwa baxx, m'hemmx ċans biex terġa' tirranġa ġifieri dak li huwa. Allura aħna ikun hemm l-għodda, l-equipment illi aħna nistgħu nikkalkulaw average, jkun average tajjeb ħafna ta' kemm fih zokkor biex imbagħad tiddeċiedi meta ħajsir tuħ. Interessanti. U meta jinqata' l-eneb xi jsir minnu wara? L-iktar ħaġa importanti, mela, bażikament hemm żewġ tipi ta' tkabbir.
tkabbir tal-eneb illi huwa maħdum biex isir imbit, u mbagħad hemm l-eneb li ieħor illi huwa qiegħed hemm biex jittiekel. Insejħulu imbit eneb tal-mejda jew eneb tal-imbit. Meta nitkellmu fuq iż-żewġ prodotti importanti illi iż-żmien mill-qtuħ sal-proċess huwa iktar ma jkun qasir iktar kun aħjar. F'dak li għandu x'jaqsam mal-imbit, importanti li meta jinqata' kemm jista' jkun malajr jasal ant l-assar biex jibda l-proċess ta' fermentazzjoni kemm jista' jkun kontrollata. Biex ibgħat waqt il-fermentazzjoni bħalma tkellimna diġà dak it-sokkor jinbidel u jsir bej wieħed u ieħor 50% alkohol, 50% CO2 u flimkien ma' parametri oħra jibda triq biex isir dak l-imbit. F'dak li għandu x'jaqsam mbagħad eneb illi huwa l-ikel, importanti wkoll ħafna bħal kull frott ieħor illi iż-żmien minn meta jinqata' sa meta jiġi għand il-konsumatur ikun l-inqas possibbli biex kemm jista' jkun inżommu f'dak li għandu x'jaqsam ma' freskezza. U x'nistgħu nsibu komuni bejn wine grower u winemaker? Mela, hemm ħafna affarijiet li huma komuni. Nibdew biex, pereżempju, l-analiżi tal-kimika. Illum il-vine grower, ġifieri qegħdin ngħidu il-bidwi li jkabbar l-eneb, ftit irid ikun bogħod minn xjentist. Għal xiex? Għax huwa x-xogħol li jkun qed jagħmel hu illi jista' jwassal biex mbagħad il-winemaker joħroġ l-aħjar prodott possibbli. Jiġifieri jekk inti għandek prodott ta' kwalità fl-għalqa, inti tista' toħroġ imbit ta' kwalità. Jekk dak li għandek fl-għalqa mhuwiex ta' kwalità, qatt ma tista' tagħmel prodott ta' imbit ħireġ ta' kwalità superjuri. Għal daqstant, il-vine grower u l-winemaker iridu jaħdmu flimkien biex wieħed il-winemaker ikun qed jgħid lill-vine grower x'tip ta' imbit jixtieq jagħmel. U mbagħad il-vine grower irid iwassal il-prodott tiegħu biex ikollu l-aħjar potenzjal possibbli biex joħroġ dak il-prodott li jixtieq il-winemaker. So they have to work really hard together. Mela għandhom bżonn ikunu jaqblu ma' xulxin mhux hekk. Ekku fil-fatt ħafna drabi iż-żewġ entitajiet jaħdmu sena wara l-oħra flimkien. Jiġifieri normalment min ikabbar id-dwieri li eneb imur dejjem ħafna drabi ħanejt hekk għand l-istess assar biex ikun hemm dik il-kuntatt sena wara l-oħra u anke tistabbilixxi sistema biex jaħdmu dejjem flimkien. U minn kif qed jidhru l-affarijiet bħalissa f'dan ix-xogħol, kif taħseb se jkun il-futur għal dan is-settur? Il-futur huwa sabiħ iżda challenges qegħdin hemm. U fost l-ikbar challenges li għandna nista' nsemmi tnejn partikolari. Il-futur huwa sabiħ għax in-nies fehmu ix-xogħol involut, in-nies fehmu illi għandna Malta bħal ħafna pajjiżi oħra għandna prodotti ta' kwalità, in-nies fehmu jażlu, in-nies fehmu wkoll illi ma jħarsux biss lejn il-prezz. Iżda forsi iktar ma jridu jaraw huwa il-valur tal-prezz ta' dak li qed tħallas. Ġifieri aħna maħna qed ngħidu lil ħadd biex imur jixtri l-iktar ħaġa għolja, le, ara li kollha valur għal flus. Grazzi Gerald tal-li ġejt magħna llum u grazzi lilkom telespettaturi tal-li segwejtunna programmi ieħor ta' Malti Kulturali. Nsellilkom.